Kollox jindika li l-arajjex ta' Santa Marija huma mistennija għal nhar il-ħadd li ġej, jumejn wara li tiġi ċelebrata il-festa tal-Assunta. F'dan il-perjodu tas-sajf huwa normali li jkollna dawk li jsejħu l-arajjex ta' Santa Marija. Issa jidher illi matul tmiem il-ġimgħa jidher li hemm ċans li ħajkonna xi ħalba xita. Ma jgħidix li ħajkunu xi ħalbiet kbar, imma għalkemm qabel kont qed insemmu li ħajkun hemm is-sibt, jidher li s-sibt isu talaq. Iktar hemm ċans li jkun hemm il-ħadd, imma l-ħadd hemm ċans li tagħmel xi ħalba xita u dawk huma l-arajjex ta' Santa Marija li jiffurmaw f'dan il-perjodu meta ikun hemm disħana. Patrick Zara li huwa wieħed mill-bastar tat-temp fl-uffiċċju meteoroloġiku spjegalna li l-arajjex ta' Santa Marija ġieli jiġu qabel u ġieli jiġu wara il-festa ta' Santa Marija. Ġieli jkunu qabel u ġieli jimxu wara, ġifieri m'hemmx eżatt bħala perjodu eżatt, imma qisu ftit qabel u ftit wara, hemmhekk ikun hemm l-arajjex ta' Santa Marija. F'kummenti lil Net News Patrick Zara stqar li t-temperaturi f'Malta ilhom jolew għal dawn l-aħħar xarejn. Huwa propju dan il-fenomenu li wassal għal xi ftit tax-xita f'dan iż-żmien tas-sena minkejja li ninsabu f'nofs is-sajf. Aħna tinsix li jenna ntallaw it-temperaturi jissu dal-aħħar xarejn biex ngħidu jekk jisu minnu f'Ġunju lem it-temperatura bdiet togħla ħafna. Issa meta l-art, speċjalment l-art isħon ħafna, iċ-ċans huwa illi sħana titla' l fuq u ma tibdew jiffurmaw dak li jsejħulu cumulus tip ta' sħab. Issa minn dat tip ta' sħab taf tagħmellek xi ħalba xita. Ġieli jkunu kbar, ġieli jkunu iktar mis-soltu kbar, imma ġieli jkunu sempliċement sħab żgħir li jista' jqatta' xi ftit minnu. Il-temperaturi għolin f'dawn l-aħħar jiem ma kinux qed jolqtu biss lil Malta iżda anka lil diversi pajjiżi fl-Ewropa, fosthom Spanja, l-Italja u l-Greċja. Patrick Zara spjega li din il-mewġa ta' sħana qed tolqotna xi ftit inqas minħabba li Malta hija gżira. Issa aħna għandna l-vantaġġ għalkemm forsi ħafna pajjiżi jeqirdu b'ħafna temperaturi għoljin li huwa minnhom. U aħna wkoll konna temperaturi iktar mill-medja, ġifieri aħna l-medja ta' dan xahar hija ta' 32 grad Celsius. Imma qisna dal-aħħar konna din nlaħqu 34 grad 33 ġifieri dejjem konna ftit iktar mill-medja. Issa dawn il-pajjiżi peress li qegħdin kollha ngħidu aħna l-iktar li interessana naħa tal-Ewropa u ma jisom jisab biċ-ċaħar kontinent maqut u aħna fil-fatt maqtuħaj minnhom u mdawrin bil-bahr. Allura dik id-daqsxejn temperatura ftit inqas forsi minn tagħhom ta' fetwa. Il-bassir tat-temp fl-uffiċċju meteoroloġiku jsir b'żewġ metodi permezz tal-osservar u permezz ta' supercomputers li fihom tiddaħħal l-informazzjoni li jkunu ħadu l-osservaturi. Fl-uffiċċju tagħna biex nagħmlu l-bassir tat-temp maqsumin fi tnejn gruppi. Hemm dak li jgħidu l-observer, ġifieri dak li qed jagħmel josserva t-temp xi jkun għaddej kull nofsija. Ovvjament meta jkun il-maltemp da l-eżiġenza titlob li jitli iktar minn nofsija. Mbagħad il-parti l-oħra li huwa dak li fejn jiġi mbassar it-temp, daka hemm permezz ta' dawn l-affarijiet permezz tal-osservazzjonijiet li mbagħad jeħtieġu computers immaġina inti mhux Malta biss inti għandek ħafna pajjiżi u dal-pajjiżi kollha kbar għandhom ħafna iktar minn uffiċċju tat-temp wieħed. Daw jeħtieġu sistema ta' computers u minnhom joħorġu jew aħjar ngħidulhom supercomputers u minnhom joħorġu l-modelli. Mill-modelli wieħed jipprova jbassar it-temp kif ħajkun. L-aktar darba li qatt niżlet xita f'xahar wieħed kien fl-1964 meta għamlet 155.5 mm ta' xita, però bħala medja f'Awwissu din tkun ta' 9.7 mm.